Nhar it-tnejn li ġej l-iskejjel kollha se jiftħu b'mod normali bl-edukaturi jidħlu għax-xogħol wara ftehim li ntlaħaq bejn il-Gvern u r-rappreżentanti tal-għalliema b'dawn ikunu l-Union tal-Għalliema l-MUT, is-Segretarjat tal-Edukazzjoni Nisranija, l-Assoċjazzjoni tal-Iskejjel tal-Knisja u l-Assoċjazzjoni tal-Iskejjel Indipendenti. L-iskejjel se jiftħu bil-miżuri kollha li ddaħlu skont il-protokolli maqbula mas-Supritendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gauci. Il-partijiet qablu li l-proċedura tal-intraċċar tal-kuntatti u l-implementazzjoni tal-protokolli tkun imsaħħa. Dan fil-waqt li jkun hemm titjib fil-proċedura ta' ċertifikati tal-mart li jiġu ppreżentati fl-iskejjel. Il-Gvern qal ukoll il-ħaddiema fl-iskejjel se jkunu ta' priorità fil-programm tal-implementazzjoni tat-tilqim għal kontra il-COVID-19. Dan fil-waqt li l-partijiet kollha ser ikollhom aġġornament kull ġimgħa permezz ta' ċifri aġġornati dwar l-effett tal-pandemija fl-iskejjel. B'reazzjoni għal dan il-ftehim, il-Ministru għall-Edukazzjoni Ġustin Caruana spjegat kif tinsab sodisfatta li d-diskussjoni li waslet għal dan il-ftehim kienet waħda produttiva u li waslet għal turija ta' apprezzament tal-edukaturi f'pajjiżna. Dan fil-waqt li twaqqif ta' working group ser ikun qed isaħħaħ id-dialogu ma' dawn il-professjonisti. Rridu ngħaddu messaġġ tal-xogħol kbir li qed iwettqu l-edukaturi tagħna li ukoll anke fl-imxija tal-pandemija fl-iskejjel tagħna sar ħafna xogħol u allura dak impatta b'mod pożittiv ħafna fuq il-komunità wkoll u l-fatt li qed isir dan ir-rikonoxximent permezz ta' vaċċinazzjoni iktar bikrija tal-għalliema tagħna qed ngħaddu messaġġ ċar kemm qed napprezzaw u nivvalorizzaw il-ħidma tal-edukaturi tagħna. Intant fit-tmiem laqgħa bejn il-Gvern u l-MUT li damet tul in-nofs ta' nhar ta' filgħodu tal-ġimgħa, il-President tal-MUT Marco Bonnici stqarr li l-Union ħarġet sodisfatta bl-informazzjoni u l-ispjegazzjoni li nataw kemm is-Supritendent tas-Saħħa Pubblika il-Professur Charmaine Gauci u mill-istatistiku Vincent Marmara. Kien hemm spjegazzjoni llum u ovvjament tkun qiegħda tindirizza anke issa fil-bulettini tagħha. Kien hemm ukoll Dr. Vincent Marmara li ġie mistieden anke min-naħa tagħna biex anke hu jagħti l-ispjegazzjoni min-naħa tas-statistika. Rajnija ovvjament għandna l-informazzjoni issa kollha ċara qudiemna. F'istqarrija konġunta maħruġa mill-Gvern u l-partijiet ikkonċernati ġie spjegat kif l-awtoritajiet tas-saħħa qed jaraw li l-ftuħ tal-iskejjel jista' jgħin biex titrażżan il-pandemija. Spjegat aktar dwar dan is-Supritendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci waqt il-bulettin mediku ta' kull nhar ta' ġimgħa. Meta inti jkollok l-iskola għaddejja, dan ikunu qegħdin jikkontribwixxu wkoll għal dak li aħna ngħidulu nuqqas propju ta' każijiet fil-komunità minħabba li inti il-behavior tan-nies meta u l-familji meta jkollok it-tfal li jkunu qegħdin fl-iskola huma hemmhekk ikunu qed jikkontribwixxu wkoll li ma jkollokx daqshekk social events u dan kollu. Allura l-iskejjel propju bil-mezzi ta' mitigazzjoni li kellhom fil-post u li għad għandhom ħajkunu qegħdin kontribwixxu wkoll propju għal kontroll tal din il-pandemija. Intant b'reazzjoni għal ftehim fuq il-paġna tiegħu fuq Facebook, il-Prim Ministru Robert Abela li kien involut direttament fit-taħdidiet qal li kuntent ħafna li ntlaħaq ftehim, spjega kif din hija aħbar sabiħa ferm għall-edukazzjoni ta' wliedna. Saħaq li s-sigurtà fl-iskejjel tagħna tibqa' ta' priorità għall-Gvern. Dan fil-waqt li ringrazzja lil kull min jaħdem fis-settur edukattiv għal kontribut fl-iżvilupp edukattiv, soċjali u ekonomiku ta' pajjiżna.